معنا في الاستديو جيتو فيلا باش نتكلموا دوار البادجيت. Nekek sad għaj tu vella tan li ġejt reporter u il-sujġett passoltu fuq il-flus li konna a dispozizjoni tal-ħaddiema u tan-nies. Inti il-reazzjoni tiegħek għall-budget kien bilanċjat u kaut. Taħseb li il-membri tiegħek jaħsbuha bilanċjat u kaut? Jekk titkellem fuq il-budget fil-klima internazzjonali ekonomika, bl-ikbar responsabilità ngħid, budget jew kaut ta' dak kollu li se ta' jagħti bil-finanzi li għandu għad-dispożizzjoni tiegħu il-gvern mala ħaqx l-aspirazzjonijiet tagħna, però r-responsabilità tgħidlek isma' fassal il-libsa mid-drapp li għandek. Issa malli żżid imma il-proċess ta' tariffi tad-dawlu l-ilma, allura l-istorja tagħti toma morra, toma ħażina, il-proċess tal-budget u d-diskussjoni kollha li saret. Jena l-qofol mhuwa xi xi waqfe kompletament, imma l-qofol ta' kollox mhux it-tariffi ta' dawlu l-ilma, ġifieri għal ftit stajna daħħalna t-tariffi ta' dawlu l-ilma fil-budget, mhux hekk? X'hux differenza se tagħmel jekk daħħalnihom qabel jew wara jew ġewwa jew barra? Ara, jiena ngħid żewġ affarijiet. L-ewwel waħda, kellna opportunità, għatanna opportunità li nkomplu nitalmu f'dan il-pajjiż xi jfisser dialogu soċjali kostruttiv. Jiena appellajt lill-gvern biex u l-ministri tiegħu uħud minnhom għall-inqas jifhmu sew xi jgħidu b'dialogu soċjali kostruttiv. Da sar? F'okkażjonijiet fuq il-budget iva, sar illum fil-proċess tal-budget qed joħroġ dokument, joħroġ f'nofs is-sajf, il-msieħba soċjali jikkummentaw, jagħmlu l-proposti, issir analiżi dettaljata, ta' kollu tajjeb. U tantu hekk li issa tibda tisma' kummenti jaqdiet oħrajn jgħidu sma' di għamilni aħna dil-proposta di tagħna. Sena ilu ekonomisti kienu għallu l-gvern. Ekonomisti li mandom ebda rbit ma xikarru politiko, xa għonik li toqta t-tenti. Iva, dan importanti naħseb. Ma daw għallu li l-gvern għed ikun ottimisti zzejiet, mux saqajh malart, eccetera, eccetera. Issa ġejna għal-budget u l-gvern għed jgħid għaxin kelli l-kriżi internazzjonali. Għalkemm il-figuri tal-kriżi internazzjonali għadhom maħarġux. Issa, inti ma taħsibx li daw l-ekonomisti kellhom jingħataw iktar importanza? Sarajlu. Jien mhux ngħid l-ekonomisti kellhom jingħataw iktar importanza, jiena ġej f'dan il-programm u qed tisma' ejja ma nisimgħux iktar il-politiċi, ejja nibdew nisimgħu l-ekonomisti f'dan il-pajjiż. Il-politiċi għandhom xogħol importanti, siwi fil-pajjiż, però għandhom aspirazzjonijiet differenti wkoll minn tan-nies li jaħdmu fid-dinja tax-xogħol, minn tal-pensjonanti, minn tal-ħaddiema, minn taż-żgħażagħ. Ejja nisimgħu l-ekonomisti xi jgħidulna f'dan il-pajjiż. Ejja nibdew nitgħallmu qabel ma niġbdu l-konklużjonijiet nisimgħu l-ekonomisti xi jaraw x'qed jgħidulna. Mhux l-aspirazzjoni tal-partit politiku li jrid jirbaħ gvern, li jrid jaspira li jmexxi l-politika tiegħu. Jien ngħid isma' kif qed inti sal wara kollox. L-ekonomisti analiżi dettaljata u llum hawn min kapaċi jagħmilek analiżi dettaljata. Wara li ssillaza l-analiżi dettaljata, nieħdu d-deċiżjonijiet b'kuxjenza soċjali u hekk jista' jimxi il quddiem dan il-pajjiż mingħajr ma jitkaxkar mal-kurrenti ta' dak li tiġri fid-dinja internazzjonali. Inti qed tu nerġa' nirtorna għal suġġett preliminari. Ir-reviżjoni tal-income tax ftit se tagħmel effett fuq tariff il-ġodda. Il-UHM xorta sostni li dawn se jkunu piż kbir fuq il-familji industrija. Biex forsi nfakkar in-nies ukoll, ġifieri tibdil fil-income tax bands, per eżempju koppja, titkellem fuq koppja, tista' ikollha aktar f'idejha bej 75, 75 sa 215 215 euros fis-sena. Ftit li xejn jistgħu jkunu taġid, mhux hekk? Għal min? Din jiġifieri intom ma se tagħmlu lil mid-diskussjoni mid-dibattitu, se tagħmlu, x'issew tagħmlu? Jekk taqla din weħeda r-riforma li saret din is-sena, allura jiġi l-argument tiegħek jagħmel ħafna sens u fih ħafna validità. Jekk din imma tpoġġiha mal-proċess ta' trasformazzjoni ta' rohs fl-income tax, is-sena ta' qabel u s-sena ta' qabel, it-tielet sena di li tissi, allura wieħed jibda jimmitiga u jgħid isma' x'qed jiġri f'dan il-pajjiż.
it-tikunaw iktar disposable income fidejn il-ħaddiema jew mhux it-tikunaw. It-nipruvaw insalvaw il-problema tal-kompetittività għaliex aħna faċli morru għand minn ħaddem għand industrialist għand minn ħaddem in-nies u rridu sma aħna rridu żieda wkoll. U x'inhu l-konsegwenza ta' dik? Meta tisma'. Issa hawn mad-deċiżjonijiet itqal biex inti tipproteġi x-xogħol x'tagħmel? Titlob iktar żidiet fil-pagi biex inti tirrestawra dak il-livell tal-għixin li jkunu qegħdin jitilfu, jew ikun il-gvern li jagħmel tajjeb billi jirriforma. Ma mistoqsija tiegħek ċara u tonda tkun. Inti kont taqbel li l-income tax bands għandhom kellhom jinfettu iktar? Iva, jiena kont naqbel, tnajdu aħna, mid-drap li hawn laħaq kemm seta' il-budget, però mhux biżejjed, issa mbagħad laqgħa għalfejn waslet. Jekk inti se jkollok purchasing power, ġifieri se jkollok inqas flus f'idej biex tonfoq. Kif tispjega l-fatt? Sa jonqos il-konsum bi għadi. U allura ħaj xrinkja ix-xogħol. Ma kif tispjega l-fatt li l-gvern fil-budget li għadu kif ippreżenta, qed jgħid se jiġbor ferm iktar vet u se jiġbor ferm iktar income tax. Kwalkoża kellhom va kif jgħidu t-Taljani mhux hekk? Hemm xi ħaġa li mhux tinkwadra tajjeb, għaliex jekk l-ekonomija u sa nkunu ċari. Dak kollu li tiġri barra minn Malta f'ħafna pajjiżi fejn qed jitkellmu fuq reċessjoni, da ħajorqotna lilna ta'. Aħna mhux immjun, aħna mhux musajġ li naxejf dal-pajjiż, jekk mhux illum għadha l-ġimgħa d-dieħla sitt xhur oħra, dal-pajjiż ukoll ħajintlaqat. Issa x'irridu nagħmlu issa? Jekk ħajinspiċċa jisnaqar il-livell tal-għexin ta' nħaddiema tal-pensjonanti, allura daw ħajibdew minn flok jixtru l-affarijiet, ħajibdew iġemmaw, ħajibdew iżommu l-flus fil-kaxxun. X'ħaj fisser da? Li tal-ħwien qed se jibqgħu bl-istokk u l-ekonomija ma tibqax tiffunzjona kif wieħed jixtieqha tiffunzjona. Il-konsegwenzi x'ikunu? U allura issa x'iġi l-ewwel, il-karattur jew iż-żiemel. Dawn huma tip ta' deċiżjonijiet. Ma dal li qed tgħid int li kważi qed jgħiduh il-partner soċjali kollha. B'xi mod jew ieħor qed jgħidu l-istess ħaġa. Forsi lilna huma daqsxejn differenti minn jajat ftit, minn jajat inqas, eċetera. Hemm mużikament għall-ewwel darba naħseb fl-istorja tagħna. Iva, ekku. Hemm jisu l-istess kanzunetta. Il-gvern. Qed jifhem għad il-kanzunetta jew le? Ara, jien ngħid żewġ affarijiet. Fej għandu xidħol il-budget wahdu, il-gvern fem, il-gvern għaraf, il-gvern bidel, il-gvern sema għall-inqas il-UHM, u b'diversi, jekk aħna minna 10 proposti, numru minnom, jekk mhux kważi kollha, b'xi mod sabu ruħhom fil-budget. U allura ma nistax ngħid jiena il-proposti li għamlet il-UHM ma sabux ruħhom hemmhekk, u allura ma nistax ngħid li dialogu soċjali kostruttiv ma kienx imħaddem, imma ma nistax ngħid l-istess ħaġa fil-kwistjoni tat-tariffi tad-dawlu l-ilma. Il-kwistjoni tat-tariffi tad-dawlu l-ilma telqet mill-bidu tagħha ħażin. Ma inti jisek qed tgħid li sa marriċ inkun la niġġudika fuq li jisek qed tgħid hemm żewġ gvernijiet, mhux gvern wieħed hemm. Iva, mhux gvern wieħed hemm. Isek qed tgħid ma dialogu ma' ministru jmur tajb, dialogu ma' ministru jmur ma' jmur tajb. Dak li qed tgħid, min inti qed tgħid li dialogu ma' ministru Ostrikat ma' jmur tajb. Ħażin imur. Għalfejn imur ħażin. Għaliex meta inti tiġi lejlit il-budget, meta id-dokument qabel il-budget kien ilu mniedi sitt xhur, u l-Ministru qatt jiġi ftiġranet qabel ma ħajtħabbar il-budget offiċjalment u jġib proposta nejja, proposta nejja, għaliex inti biex ikollok proposta kompluta, mhux tajt isma' ħanamlu da t-tariffi, irid ikollok ukoll rapport biex jara l-impatt soċjali u ekonomiku kif se jitlaqtu il-familji n-negozju, irid ikollok kollox, mhux tiġib nofsa l-ħaġa. Meta ġib dak, allura il-Ministru qatt għadu ma jemmenx fid-dialogu soċjali kostruttiv kif nafuħ aħna illum parti mill-Unjoni Ewropea. Illum f'Malta aħna qegħdin norganizzaw konferenza propju dwar id-dialogu soċjali kostruttiv kif imħaddem fl-Ewropa. Jien nixtieq li l-Ministru qatt attenda wkoll ħaj jifhem u jaraf kif jitħaddem id-dialogu soċjali kostruttiv ta'. 30 sekonda se tgħidilna UHM. Se tagħmel fil-jiem li ġejjin. Il-UHM. Se titel fuq television, se titel madam press conference biss, jew għandha xi ħsieb li tuħu xi azzjonijiet oħra jew xi standi. 30 sekonda. Il-UHM dejjem kienet union tal-ħaddiema taż-żgħażagħ tal-pensjonanti u l-familji tagħhom. Il-UHM aġixxiet dejjem fl-aħjar interess tagħhom. Hekk għamlet, hekk sa tibqa' tagħmel wara li jkun hemm l-analiżi dettaljata li qabbalna l-ekonomisti biex jagħmlu ilna kif ikollna dak ir-riżultat, allura il-UHM tieħu l-deċiżjonijiet fl-aħjar interessi ta' kulħadd. Kietu vera ringrazzjak tal-ġiet Grazzi lilek.